Aħna nazzjonalisti għax inħobbu lil pajjiżna. Pajjiżna huma magħmul min-nies u l-Partit Nazzjonalista u l-Partit tan-nies. Hekk qal is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Puli waqt is-sessjoni tal-għeluq tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit bit-tema Infasslu futur flimkien. Clyde Puli qal li l-Partit Nazzjonalista u l-Partit tan-Nazzjon, partit li l-Nazzjon għamlu stat fl-1964 u li fl-2004 daħlu fl-Unjoni Ewropea. Nazzjon għandu spirtu, nazzjon għandu ruħ, nazzjonu mixja fl-imkien, bħal-karavana, bħal-grupp, bħal-ħajk forsi kif jgħidu żgħażagħ, imma nies illi mexjin fl-imkien u l-fl-imkien hija importanti hawn. Hemm min se jkun quddiem u hemm min se jkun wara f'mumenti differenti. Imma ta' wara u ta' quddiem ma jistawx jinqataw minn xulxin, tant li ma jibqawx jaraw xulxin, għax inkella ma jibqax grupp wieħed. Clyde Puli qal li n-nazzjonaliżmu tal-Partit Nazzjonalista mhuwiex dwar il-pushbacks fl-istess waqt li tinbih iċ-ċittadinanza lil miljonarji u lanqas ma hu nazzjonaliżmu li xejjer il-bandiera fil-waqt li jkasbar il-lingwa kif qed jagħmel il-gvern bil-liġijiet u r-regolamenti. In-nazzjonaliżmu tal-Partit Nazzjonalista u dak li joż l-identità tal-pajjiż. Nazzjonaliżmu ċiviku ispirat mill-valuri tas-solidarjetà, tal-komunità u tal-ġid komuni. Is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista qal li l-kap tal-Partit Adrian Delija u bniedem tan-nies b'viżjoni u bil-prinċipji. Dan it-tip ta' nazzjonaliżmu faċilment jiġi ippersonifikat f'Adrian Delija. Adrian Delija bniedem tan-nies, bniedem ta' prinċipji, bniedem ta' valuri mingħajr djuq. Bniedem illi jifhem il-weġġat u l-aspirazzjonijiet tan-nies. Clyde Puli qal li l-Partit Nazzjonalista u Partit Maqut li bit-tmexxija ta' Adrian Delija se jkompli jfassal il-futur tan-nazzjon. Dan fiduċja mġedda fil-partit u fil-pajjiż. Maqudin ma' Adrian Delija aħna rridu nkomplu nfasslu il-futur ta' dan il-pajjiż. Illum irridu noħorġu b'konvinzjoni. Illum irridu noħorġu minn hawn bħala partit determinat li jbiddel u li jinbidel. Illum noħorġu minn hawn bħala partit żagħżugħ u mġeddet. La tibżawx, ma bżajtux f'tal-barrani, ma bżajtux fl-imnarja, min xiex tidu tibżaw illum. Illum il-mixja tagħna titkun waħda ta' fiduċja imġedda. Is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista qal li l-partit illum qed jgħix farja ġdida bħarstu lejn il-futur. Madankollu, is-suċċess trid tistinkalih għax ma jistax ikollok il-glorja mingħajr is-sagrifiċċju. Clyde Puli qal li l-Partit Nazzjonalista mhux se jitlef aktar ħin u l-ħidma trid tintensifika ruħha millum stess. Appella biex wara dan il-Kunsill Ġenerali kull min jemmen fil-Partit Nazzjonalista għandu jħossu aktar determinat. Sa dan it-tant, is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista qal li f'dawn it-8 ijiem 120 kelliem ipparteċipaw b'xi mod jew ieħor fil-Kunsill Ġenerali.